داري داري تشارلز تا الفونزيوني تاع السيبتيك لو كان يصير في لودو allura kien ikollhom biċċaċol enormi bejn bħalissa u fil-ħodu jizalmaw il-vari kollha. Jarfgħu sezzjoni ċkejkna ċkejkna mill- Inaħħud Damaskis fejn jarmaw l-aħmar? Naħra, l-aħmar kien ġammar jisak jistan, kien jibda jarmaħ kif toħoġ il-pożizzjoni. Inaħħi l-iswed u jarma l-aħmar. Għax il-funzjoni ta' sibtik no, kien ma kessi flasġija bħallu, kessi fil-ħodu. Mbagħad, s-sifra kienet tkun il-flasġa ta' fil-ħodu kienet il-Gloria. U hawnhekk faċċata fuq il-gażin tal-Belant, il-membri ta' s-soċjetà il-mużiċisti kienu jitilgħu Charles u jiddoqqu il-banda u jiġifieri jiddoqqu fuq it-turretta tas-soċjetà tal-gażin. Ġifieri mal-ħin tal-Gloria. Daw aneddoti ħelwin, storiċi u x'veru. Il-fratelli Franz kun jarafawhom. Fitri Santo Westin. Ejfa. Ma kellhomx maħżen bħal m'għandhom illum li ppruvdilhom l-axibriet dun kan Farrugia għax hekk tiela proprju fuq is-suntir l-istatwa ta' Kristu xorx biex tkun l-ewwel vara li titħol ġewwa l-Knisja. Għadna kif rajna wkoll inkwadratura tal-Leviti, dawk kienu discendenti tal-Levi li kien iben Jacob li kellhom ir-responsabilità li jieħdu kura tat-tabernaklu. Għarek u propju qed iġibhom hawnhekk u aktar tard li anki jassistu l-qassisin tat-tempju fi żmien ir-renju ta' David kienu maqsumin f'erba' taqsamiet. Dawk li jgħinu skużani l-qassisin fit-tempju, kien hemm li jgħinu l-imħalfin u l-iskribi, dawk li jieħdu ħsieb il- splentratura tat-tempju u anki kien hemm mużiċisti minnhom, ġifieri, kienu maqsumin ferba. Il-Leviti semgħu ħafna fl-Ixtura u għandek ħafna oqsma biex nagħmel kif aħna anki fil-kleru tagħna għandna l-kalonċi, il-monsinjuri u l-prelati. Dawn ukoll kienu mqasmin ukoll f'kategoriji wieħed qawwa mill-ieħor. Id-dinja tibqa' dduru xejn u l-ħosan tibqgħu l-istaġi. L-apposti daħlu kollha, uħod minnhom jindiġan lura biex imorru d-dar. Il-banda żejtuna dad-doqq u d-dinna hawnhekk. Banda żejtuna hawnhekk qiegħda mhux il-bot minnha. Minnha ftit ieħor nara aktar viċin tagħna id-doqq il-marċi funebri li akkompanjaw il-proċessjoni hawnhekk fuq iċ-suntir, imbagħad meta tersaq il-banda l-oħra, il-banda Belant, iċċedi li daq ta' ħafx ngħidu hekk u tkompli l-banda Belant. Bħalissa qed naraw xogħol tat-tieni bar hekk ġuda l-but lil Ġesu Kristu. Kif għadna l-ewwel fiħruġ hija kopja ta' statwa tinsab fl-Iskala Santa ġewwa Ruma u nħadmet minn Kapoċċa ġewwa Lecce. L-impenn tal-banda Belant ma jkunx biċċa hawnhekk, skużani tal-banda Żejtun, ma jkunx biċċa llum ma il-ħadd li ġej meta allura jkollna l-proċessjoni tal-Irxoxt ukoll ikun hemm is-sem tal-banda Żejtun. Banda Żejtun, banda Żejtun. Fil-bidu meta bdiet tiġi organizzata l-proċessjoni tal-Irxoxt kien hemm is-sem ukoll tal-banda Belant, imma llum il-ġurnata hija l-banda Żejtun li tieħu sem abgħad tikkumpanja ġifieri l-istatwa ta' Kristu l-Xogħol. Naturalment il-proċessjoni ta' Kristu Xogħol mhix daqshekk twila. L-Elena. U allura banda waħda nkunu nistgħu nkopru l-proċessjoni kollha x'ver. Però ħoġġu xi nagħmel it-tfal biex ibidikomhom Kristu Xogħol. Il-figol. Għadda banda Żejtun qed taraw close-up tal-bandiera l-arma ta' Żejtun sal ibqaħdar fuq background abjad jew abra silver tal-fidda banda sabiħa. Bandiera sabiħa. Nerġaw ma jimportax nirrepetu li Żejtun huwa msemmu wkoll bħala ċittà Belant. Unur titlu moti mill-aħħar Gran Mastru li kellna, il-Gran Mastru Hompex, li allura kif attint kanon kan aktar kbir fil-programm, ma kienx baqalu aktar titoli xi qassa wara ta' titlu ta' ċittà Hompex lill-Ħażabbar u ċittà Ferdinand l-Siġġieri wasal biex jagħtu wkoll isem il-kunjon fil-fatt. Ta' ommu meta kella fiex bobita, kien jisima Belant. Fil-screen qed naraw Charles monument li t-tabib. T-tabib li kien propju jgħix hawn iż-żejtun u li miet xi 30 sena tabib borċ, 63 sena ilu. Dik is-statwa eżattament mela bħalissa qiegħda qoddim triq il-Konstituzzjoni, Constitution Street.
Dak li jatlow n-repetiħu kol il-sijġra, kem nisabiħa titmewċ ma ziffa. Jihla fil-knisja. Sakem anki ma ritmu mal-mixja ta' refija. Ehna, għana kolom xie baxjuwa biex id-daħluwa mħabba dik il-sijġra li għal janda. Jihla fil-bib ta' l-knisja, eżattament il-sijġra ta' għaddi. Eżatt, imma ċertu vari kollhom ibaxxuhom fuq l-idejn għabdet il-pavaljon. Ja għolja biżejjed meta rajtam fil-knisja, jiena qed nisapponi kollhom ibaxxuhom. Però kif qatt intu koll donu kollox meqjus biex wieħed jibqa' dieħel mingħajr ma qed ibaxxi qed jilgħab bil-laxxi. Issa madankollu taħsibx li għax hemm iż-żmien fis-sens li l-funzjoni ta' sibt il-għajt is-sira ta' flaxija, jiġifieri taħseb inti li dawn ir-reffija u dawn dallejn ma jagħmlu xejn ta' ġifieri, jiġifieri jibdew iż-żarmar jibda rajt jitkompla ta' filgħodu kmini, però mill-lejla jibdew Charles ta' jibdew iżarmaw ġifieri. Ma qabel kien qabel kien hekk fil-għodu. Qabel kien hekk fil-għodu, flaxa ta' fil-għodu. Illum għandek hekku, tista' U Charles ma kellhomx stor maħżen kbir fejn jarfawhom il-vari, mhux bħallum, kellhom biċċa żgħira mis-sakrisja tar-Rużarju fejn hemm il-vara kbira llum matul is-sena, hemmhekk kien idaħluhom is-satwi kollha ta'. Dik il-bicċa xkejkna. U għalek il-knisja tibqa miftuħa, li xkiku kena l-ħin limitat, tittala il-knisja għal jikonċentraw li jżammaw il-var, iġver. Għonek għaw l-użanza kif għaw ċertu posti toħra illi jihdu x-nifkira bħal bicċa mill-zabbuċ tal-sġa tal-għu. Għaw min jaqta, u ħanajdlek darba minnum, dina ħanajdilek illum u għamejja dil-persuna, darba minnum għalli Għalli jiena ħadd biċċa mis-siġra taż-żebbuġ tal-or ta' ma kienx għataw ġuda, għalli u ħawilta, għalli u ħadet is-siġra, għalli tagħmel iż-żebbuġ. Ġifieri jifhimni. Siġra indiġena. Dan iċ-ċas kien jieħdu. Ċertu defozzjonijiet. Kien jieħdu mill-fjuri tas-sepulkru, ipoġjuh fl-ilma u jħaslu bihom. Użjabux kienu jħarquħu kol. Kienu jibdew. Sibt il-Gloria. Għat għal-gbir, jifin mizzajn għal-gbir kienu. Dika kienu t-filod. Kienu tradizjoni imma. Tad-bahir kol, eh? Imma maċ. Taħra ħagġa. Mħu bħi sobħi taħra ħagġa, najdi. Isma kienx kon, użjabux mux jimbirek dan, eh? L-naf mux jimbirek, pero ija morru l-ura li. Lej ħat il-palme, ħat il-żebbuġ. Kienu jerfaw frieta z-żebbuġ biex meta jiddoq il-Gloria. Kienu jibbaħru. Ibbaħru il-recipient, ġerment il-missier. Il-missier iddur dan recipient ma' Markolla, jgħet il-kredu, kullħat ġinġabar miegħu. Kienu jemnu illi tkeċċi lajn ħażina. Kont naf meta kont żgħir, kienu jagħmlu għadi mbagħad meta kbis il-naf. Illi ħaġa sagra m'għandekx taħraq, għandek tħalli hemmhekk. Biex kompli tħares lajn, ma mux tħara. Id-dija, teorija zgħira. L-banda żejtun sadiħu posta biex il-knisja għoddim il-knisja biex ikkumpanja kull tal-proċessjoni sakemm tasal tifedna l-ewwel il-banda l-oħra xek. Palissa naraw il-komitat. Biex intana kif għandna l-banda żejtun, l-bandisti illi marċaw. Waslu biex nitilgħu wkoll fuq il-xuntin. Ġejna minn allura Charles hawnhekk, minn allura fil-bidu tal-pjazza għadna hawnhekk issa dan ix-xogħol meħud lura. Il-vara għall-bewsa ta' ġuda għadha fil-pjazza. Għadha dieħ tal-pjazza. Imma l-banda li qiegħda qudiem waslet ħafna del bib maġġur tal-knisja. Allura meta tiġi mbagħad qudiem il-bib. Tiġi fejn qegħdin aħna proprju waħda mill-irkejjen tat-tsuntir innaħħa fejn hemm is-salib, jgħidu s-salib li semmejt il-Franċiżi. Issa qed jieħdu posthom, eh? Issa hawnhekk jieħdu posthom biex jakkumpanjaw il-pjena tal-pulsjoni ijiet dieħla. Ġajna morna xogħol oħra tal-ġuda jbut il-Kristu. Għal-telespettaturi illi il-vara l-bewsa ta' ġuda hija xogħol ta' Angelo Capoccia inġibet mill-Lecce mill-Italja fl-1961 huwa replika ta' statwa, ta' żewġ statwi fil-fatt
li tinsab fl-Skala Santa qudiem il-Katedral San Giovanni il-Laterano ġewwa Ruma. Magħha hemm ukoll il-satwa l-oħra żewġ vari ta' Kristu qudiem Pilatu. Aktar tard ikun istat ukoll ftit tarif dwar. Għandna kif nagħna ċipriet imexxi l-poċessjoni hawnna raħ ġejjider bl-stola. Għax li għedin naraw il-vara li għadni kem tajt xiftit tarif dwara l-beġu taġuda il-banda zejtun telat fuq il-tsuntir biex tkompli semmanna daw il-marċ zbir, marċ funebri tal-okkazjoni. Dan huwa il-marċ ta' Alex Vella, Missieri Ċikku. Semmih naturalment tifkira ta' Missieri Ċikku. U hekk anki telespettaturi setgħu żgubla dubju, japprezzaw anki is-sem ukoll tal-banda aktar biex ngħidlek mill-viċin għaliex propju kienu qegħdin hawnhekk ma' ġembna talgħu t-tsuntir biex naturalment jagħmlu wisa anki għal għal-proċessjoni, anki għal-vari illi għatridu jiġu. Sem tal-bandisti, għet nirreferu għanek għall-ewel banda, ġifiri għal-banda Zejtun, u għek eżist tal-spettaturi żgur sajtu tapprezzaw. Mill-qrib ħafna issem anki dan il-marċi, il-marċi wkoll ikomplu jgħinuna jiddaħluna fl-atmosfera kif ukoll kellkom l-okkażjoni wkoll tisimgħu ħalli aħna tajnikom iċ-ċans li propju nħallukom ukoll tisimgħu daw il-marċi ħalli bekk tkomplu għak titħol fl-atmosfera ta' dina il-proċessjoni ex-solenni. U kif hawn id-drawa illi meta jmur xi bandis xi ħadd prominenti li appartieni għall-laqda mużikali nisimgħu il jgħaddu sem ukoll jgħaddu sem fil-banda u marċi funebri waqt il-funeral hux veru. Allura Kristu mejjet ixraqlu l-ogħla ġieħ u din id-drawa wkoll testendi f'dawn il-ġranet sbieħ tal-ġimgħa kbira proprju llum il-ġimgħa. Nikkummemoraw il-mewt tiegħu. Issa naturalment wara li fil-bidu rajna soldati Lut, issa naturalment qegħdin naraw is-soldati Rumani għaliex imbagħad sa tersa il-vara tal-marbut, allura issa jibdew jidru s-soldati Rumani wkoll fis-sesi. Banda Zejtun ċas issa ġiet quddiemna eżatt, proprju biċin quddiemna u wara l-monitor tagħna. Nisaw nisimawa aktar mill-aħjar uxek, dal-maċ li sajdu u issa. Għanna daraw il-personaġġi. Nisaw nek baqa t-tizdiet, minn flok kif jitħol il-lejl biex tajdu għek jonsu. Nis iktar donnum għet nġabara madwarna unek, fil-fat għanna daqxen ta' mux problema, ma nġabru ħafna nis madwarna anki permess tal-monitor, jifi television Zrajl li kun nistaw nsegu xeħċ iġri. Dana huwa problem biex imwar wom bil-politika. Dan huwa Malku li qed jinkwadranna l-direttura raħ huwa s-suldat Malku li kien ta' daqgħa ta' ħarta lil Ġesu meta kien quddiem qallu aktar ġab inti lill-qassis il-kbir ġifu Ġesu qallu jekk kien għad ħażina li ssawatni ma jekk kien għad tajba li ssawatni ġifieri. U hekk qed iġibna din l-inkwadratura hekk wara tas-suldat ta' Malku. Is-sabieħ ta' dawn il-kommentari huwa li nagħtu spjegazzjoni biex imdaqiet fid-dettall ta' x'qed jiġri, sempliċement mhuwiex naraw biss, imma anki
nifmux etisi. Danuwa il-marċ, marx funebru li qed iddoq il-banda Żejtun blisem għaj miej ġenitori ta' Edgar Lowell. Thank you.
Charles, Joe, dun Joe, nkunu zawqna biex najtek dina ix-xandira mhux biss bil-kummentarji nnatana, manki nkunu tajna ċans il-telespettaturi wkoll igawdu u x'hekk il-mużika, il-marċi, il-kompożituri Maltin li naturalment jikkomponu għal dawna l-okkażjonijiet. U żgur japprezzaw ħaġa bħal din li aħna min-naħa tagħna nkunu waqqafna l-kummentarji ħalli naturalment il-telespettaturi jkunu jistgħu wkoll iduqu ħanajtek il-benna. Ta' dawn il-marċi jek sbieħ funebri din l-okkazzjoni. Tkompli, Franz, tkompli l-mużika, tkompletatik il-ħajja, ġveru. Xkont l-okkazzjoni, okkazzjoni ta' fer, waqt il-fest għandek il-marċi ferriħa. Ma meta kollok okkazzjoni ta' niket, il-marċi tulek f'qalbek, fil-vers sens tal-kelma jimlew b'ċerta mhux diqa, ma jidhex diqa, ma ituk aspett ta' konsolazzjoni fis-sessjoni ta' Charles dawn il-marċi huwa ingredient importanti Charles, huwa ingredient importanti u ħanedu hekk ukoll waħed mill-ingredienti ewlenin. Daw il-marċi Franz daqgħuhom il-ħadd li għadda fil-banda żejtun għamlu kunċert ta' marċi fubri u daqgħuhom ħafna minnhom daqgħuhom. Imma mbagħad għamlu serata nhar l-erba' ta' mużika oħra illi daqgħu anke biċċa ta' summa żammit li għandhom issa Jupiter. Wara speċi mużika ta' Sweet il-Qalb tagħna biċċa sabiħa ferm ta' reżurrezzjoni ta' Kristu. Għamit ta' Kristu mill-wiet. Proprju ta' summa rej żammit summa preżenti tal-banda. Ġismu Ġesu u xek salvana bil-passjoni u l-qawmin tiegħu ma nifqux biss fuq il-passjoni ġifieri. Għadna kif rajna il-marbut issa din hija l-istatwa l-oħra, l-istatwa tal-inkurunat. Li hawn fuq l-iskrin inkwadrata bħalissa. Franza nisimgħu Marx sabiħ ferm ta' Ġuse Marja Dalli, għamija madre. Thank you.
Smajna mela il-marċ għaddin nisemaħ fil-fat ukoll, għaddin nisemaħ għamija madre ta' surmaż Giuseppe Maria Dalli. Mel-banda Zejtun. Għawnek ċajs għattijentin għal kwadratura tal-marbut, ebna jduka l-fakru, minn jittik il-kolonna sari ġdida din is-sena għamela Dunġino Gawġi. Kif għadna, dak smajna dak il-marċ sentimentali ħafna marċ funebru illi veru jitħollok f'qalbek kif ngħidu. Il-marċ funebru kollha sbieħ ma' kultant wieħed ispikka iktar minn ieħor. Għamija madri mela ta' surmaġ Giuseppe Maria Dalli. Ara x'aspett jagħmlu il-brazzi mixogħla biex xema ġifieri għavol għandek l-isfond ta' dawl, tifhem, kemm fil-faċċa tal-Knisja, kemm anki matul però dak l-ambjent li joħol huma l-istatwa stess, il-brazzi jekk mhux hawnin, veru għamlu aspett sabiħ hekk. Kif għadna wkoll fil-bidu ta' tieni taqsima meta ġejna biex nerġgħu nxandru Xandra Diretta. L-aspetta d-dawl jgħati atmosfera differenti mill-ħrux meta rajna ja ħirġa mill-ħrux. Ħaġa t-fisjemx. Għandek ta' id-dellijiet. L-aspet propju bejn id-dawl u l-dlam, bejn id-dawl u l-ombra u xekku. Id-dellijiet. Anke l-knisa s-sess il-facċata Lorenzo Gafa, kien għafxin jgħamil, il-facċata l-om il-pilastri. Mux dawl biss, imma anke id-dellijiet. Et tarom jgħatu d-dellijiet bil-part tan-nofs maħruġa għal-barra pija tal-Knisja. Għadha xi l-faċċata bil-xisima bit-tieqa ta' fil-nofs. Fakru wkoll li l-faċċata tal-Knisja ċepretali ta' Żejtun hija xogħol tal-arkitett magħruf Lorenzo Gafa. U jiena se jaħtilha fil-bidu ma jimportax neġan seħilha. Issa wkoll fit-tieni taqsima ta' din ix-xandira. Ħafna jsibuha bħala l-katedral tal-Vant, imponenti katedral ma jfissirx li għandha l-istess dinjità, imma il-bini tagħha jfakkre fikrejiet kbar li huma tip ta' katedral. Ċans il-marċ li ġej huwa ta' sul-Mażlet u preżenti Raymond Zammit.
li huwa dedikat lil Ġuża Baldacchino.
suċċess. Il-match fatta ġuża Baldacchino, msemmi ġuża Baldacchino, tal-surmax direttur tal-banda Zejtun, Rej Zammit, u kien l-aħħar match propju għaliex issa l-banda sat-mur tisriħ kif jgħidu biex ċedi posta wkoll għall-banda l-oħra, l-banda Bellant li sanarawha minn hawn ftit ieħor. Fl-intervall tajjeb ngħidu wkoll għall-benefiċċju ta' dawk li qed jinsegwu nixandira għall-telespettaturi li rajna l-Mara ta' Pilatu, il-Claudio Procola u l-assistenti tagħha kellha anke l-Boqar biex tissinifika meta Pilatu ħasel idejh. Rajna wkoll il-Barabba mdawwar propju bis-suldati, Barabba li propju ġie meħlus għax kien mibdul ma' Ġesu u issa wkoll għadin naraw rajna wkoll il-vara ta' Pilatu u għadin naraw wkoll fl-isfont il-tnabar u mbagħad anki dawk li jduqqu it-trombi bħala sinjal li qegħdin iħabbru l-miġja tar-Redentur. Proprju għalhekk naraw fl-isfont. Għalhekk Franz waqfet il-banda Żejtun, issa x'in kellha qed tittellef it-telef il-dawn. Il-telef il-trumpeters rumani. Għalek għaw koordinazzjoni. Eżatt, għalek waqfet il-banda sa' spiċċaw ix-xogħol tagħhom sejlu għall-irgażin u minnaw fiħu nisimaw il-fanfara miġdid tal-issir u d-dim il-redentu. Għanna minna għatana u koll għafna mill-kommentarju biex anki l-spettatori kunu koll ikollom il-ċans li jisimaw anki mdaħlu għom fl-atmosfera, fl-spirtu. Għamina. Għamina il-pjazza għedin jisegu mit-televizjon ma jisom daqs lajk. Għamina intervall u kif jgħaddu koll intervall mużikali għal-banda Żejtun. Qabel ukoll rajna l-istatwa, l-grupp ta' statwi, ġesun kun għad bix-xok li ma kenniex ċans li kommentaw fuq biex nagħtu kif attent iktar lok biex nisimgħu l-banda. Ġesun kun għad bix-xok kien xogħol ukoll tal-istatwarju għawċi Alfred Kamerika u kelli kill-esta fl-1985. U issa qed naraw statwa oħra hija l-ħames vara. Ta' Ġesu qudiem Pilatu. Ġa diħla tiela fuq is-sentier diġà ċansara ta' tidħol. Waħda mill-istatwi, żew statwi li għandna li huma kopja replika ta' dak li hemm Skala Santa ġewwa Ruma. L-Skala Santa qudiem il-Katedral San Giovanni Laterano. U dan din l-istatwa tal-li ċeomu, kull bniedem kif wieħed jista' wkoll jaqleba bil-Latin għall-Malti, hija xogħol sabiħ ukoll illi ikompli isebba din il-poċessjoni. Tant statwi, tant vari żbieħ, tant vari artistiċi li rajna sew fl-ewwel parti kif ukoll qed nerġa' narawhom issa dawk li forsi ma kellhom l-okkażjoni jarawhom mid-djar tagħhom. Ekku, qed naraw issa l-banda l-ora SPQR, Senatus Populusque Romanus, li turi l-awtorità, responsabilità li kellha Ruma fuq il-passjoni u l-mew ta' Ġesu biex il-kuntana Ġesu. Senatus Populusque Romanus tfisser is-Senat kull poplu ta' Ruma. Blajkla Rumana. Fuq propju hawn ma' Barabba li ġie meħlus mill-lut u floku kundannaw il-Ġesu x'hekk talbu li Ġesu jiġi msallab. Barabba li kien ħalli li kien niedem ta' rewwixta wkoll anke kien qattil ġie akkużat mill-qtil u l-lut li kellhom is-seta li darba kull sena jaħilsu wieħed ħabsi talbu preferew li jaħilsu lil Barabba u Ġesu jiġi kruċifikat. Kif attinti kanonka hawnhekk il-banda l-ora li trappreżenta s-Senat u l-poplu ta' Ruma blajkla li hija simbolu tas-seta ta' Ruma dak iż-żmien Impero Rumano. Introduċi wkoll mbagħad il-vara li jmiss aktar tard narawha il-vara tar-Redentur. Unfakru wkoll ċas li kemm di l-bandalora u kemm anki l-bandalora ta' qabel passju Domni Nostri Jesu Kristu, il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu huma din l-SPQR hija dis-sinta Ġej De Celis u l-oħra l-ewwel waħda kienet ta' Nepu Tieħ. It-tnejn saru bitħabrik tal-prokuratur ta' dak iż-żmien Spiru Ellul u kienu tħallsu tnejn mill-Knisja u saru nfakkar mill-sorijiet tal-Istitut Taċini tal-Ħamrun. U allura dal-atta soldati Rumani hawnhekk nistgħu ngħidu wkoll li la darba sentenza tal-mewt ingħatat mill-Gvernatur Ruman tibqa' responsabilità tiegħu li din titwettaq mis-soldati u s-sudditi tiegħu. Għalhekk il-Rumani għandhom parti importanti mhux biss fil-peġġ li qed nagħmlu ma kellhom parti importanti anke proprju fil-traċedja. Traċedja divina il-mewt ta' Kristu fuq is-salib. Id-direttur kien għadu kif tagħna dettall ta' Barabba tal-farret li speċi għandu Barabba. Tajb ngħidu ċas li dawk infakkar li huma tnejn twani Spanjol
u Brian Caruana li jtuħsib propju dan ir-ritok kollu u tajpu mkollin najdu li għal-kem hemm personaġġi minnhom illi id-daqna hija barranija però il-maġġor part tagħhom ħalli ħalluha għall-okkażjoni iva. Naf ħafna kim dawk li ħdu sem fil-drammi tal-passjoni, jħobbu juru kol li għandhom parti sewa, ġveru, jgħaddi żmien u allura l-leħja tkun naturali. Tajjeb, nosebaw kol li għaw diversi kameras, producer qed idna xogħol differenti, waħda tkun fil-knisja, kamera fil-knisja tirrekordja l-pulsjoni dieħla, oħra qudiem il-knisja barra, oħra qed idna xogħol mill-bidu tal-pjazza fejn waslet bħalissa fejn idoqgħu tnabar. Li qed jagħtu fanfara oħra ma naf l-ispettaturi jistgħu jisimgħuha minn hawnhekk. Però mbagħad aktar ma jesuq riftana dun ġew ukoll naturalment ikollhom l-okkażjoni bħalma ħallejna l-banda tinstema' żgur li ħadd anki nagħtu ċans il dawna tad-drums u anki tat-trombi li naturalment insemmgħu kollha. Mill-aħjar li jaslu fuq is-suntir nistgħu forsi nsemmgħuhom aħjar lill-semmija tagħna x'hekk ċans. Ma għadhom daqxem, għet jibdew il-pjazza bħalissa. Għal dawk li forse li naqdu maħna, naf ħafna nis li kum għadhom deħlin id-dar bħalissa, kunu ġarraw xie pozizjoni xie mkien ieħor u għedin ukoll kamra ta' salot, xie kamra mkenna fid-dar, għet ġarraw din il-pozizjoni peġin li għet jisir għamnek propju iż-żejtun, okkazjoni dejjem hija tal-ġimgħa l-kbira. U għapreċirtana u koll fl-mkien ma' Franzara u l-kanonku dun ġoħa bella t-nej ma' mitla tal-istoria tal-żejtun illi natu kontribut kif wieħed jistenna minn okkażjoni bħal din, okkażjoni marbuta ħafna ma' sentimenti reliġjużi tal-Maltin. Okkażjoni li għandha ruq qawwija kif għad fil-bidu wkoll dak li ma kinux magħna kienu l-Kavallieri ta' San Juan meta ġew mir-Rodi fl-1530 daħlu dawn id-drawiet sbieħ permezz anki tal-komunità Franġiskana, Patrid Franġiskani Minuri, poċizzjoni li bdiet ir-Rabat u mbagħad kompliet fejn il-Knisja wkoll ta' Ġiżu l-Belt. Ittieħdet imbagħad fil-bliet tal-Kotonera u minħabba li ż-żejtun mhux wisq il-bogħod. Min dak il-ħawi tal-Kotonera kienet iż-żejtun kienet waħda wkoll minn tal-ewwel li daħlet il-poċizzjoni tal-ġimgħa l-kbira proprju hawnhekk dar ir-Raħal. Nfakkar ukoll fuq il-kandelabri qegħdin naraw xi uħud minnhom fil-proċizzjoni tagħna. Naturalment qabel kienet kull vara kellha l-kandelabri tagħha kellha setta erba' ġifieri u llum il-ġurnata hemm uħud li qegħdin joħorġu huma ftit verament relatati mal-passat ġifieri ma' żminijiet ta' qabel il-kandelabri llum naqsu ħafna mill-proċizzjoni. Ma almenu għatanna xi uħud li qegħdin ukoll noħorġuhom fil-proċizzjoni. Hawnhekk qed naraw ukoll kwadru ieħor, għalbol ieħor, mill-knisja minn ġewwa, kif fatt ukoll ftit qabel, illi l-knisja hawnhekk tibqa' miftuħa mhux kif jiġi f'xi postijiet illi jalqu l-bibien u ta' barra u ta' ġewwa ġewwa. Ma hawnhekk tidħol isek biex nagħmlu hekk bħala poċizzjoni regolari bħal-festi tagħna, tibqa' ddeġa l-knisja u tgawdu wkoll dik l-atmosfera li aktar ta' sonarawha permezz tas-suldati u tal-fanfara. Qegħdin ippropju doqgħu l-fanfara li semmejna. L-ordni disċiplina militari kif insejħilha jien ta' dawn is-suldati li huma suldati xejn fil-fatt huma nies bħalna x'veru li jibsu ta' suldati. Proprju żgħażagħ li semmejt inti li tajthom tant importanti iddaħluna fl-epoka ta' dak iż-żmien. Hemma dejjem nerġa' ngħid hija frott tas-serjetà li jieħdu biha din il-proċessjoni, ġifieri. U bekk għalhekk imbagħad ikun hemm ir-riżultat. Ta' finezza ta' l-armaturi ta' dawn is-suldati ġifieri. U kolinkwa ġifieri kolinkwa kostum li għandna fil-proċessjoni, ġifieri. Direzzjoni impeccabbli ta' Paul Gallia li segwejnieh u segwalinna. Ekku. Għandna pjaċir ukoll ninnutaw il-koordinazzjoni li hemm bejnietna flimkien mal-producer ta' dawn ix-xandiriet Liljana Rżjott. Il-Redentur ċans, mill-ġdid. Barra tal-Redentur, barra xibax ħares leja, anki kif għadna fil-bidu, il-xol tal-interzjar fil-salib. Salib u l-Bradella. U l-jus tal-fidda li jem, il-li ma tanċi sibon f-fossi. Xol Dalmas,
Kien krabs men mill-aħjar zejtuni kollija. Xinu Mose? Mose Dalma. Dan huwa Isaac u Abraham u Isaac li kien sejjer propju biex jissagrifikah. Ifakkarna dan naturalment bħal il-missier etern li bat il-libnu u sagrifika lill-libnu għal konverzjoni tagħna. Dan Isaac, kuxek? Isaac ma Abraham. Abraham u Isaac. Miskim jafken bata ħafi nitriq kolla, eh? ċaħt Franz. Simbolu kolla. ċem għustuzi ħajt li l-kamera. Ekku. Dik il-ħarsa ek ta' d-tfajja, le? Kratna simbolu tal-sagrifiċu li aktar tard ma' zminijiet Kristu għamel fuq il-Kalvarju. Sagrifiċu ta' Ġesu xek. Il-mixja meqjusa ċans tar-refija. Ma xeni zbieħ daw, xeni li nafu minn qed isegwi anke permezz tal-internet barra minn Malta, intqajt anke ma' nies mill-Awstralja, li ġew biex jaraw dawn il-proċessjonijiet nies anke li huma żwieten, li qalu nikkoinċidaw il-żjara tagħna f'Malta mal dawn il-ġenet żbieħ li tant aħna mċaħdin minnhom fl-Awstralja. Għalkemm l-Awstralja jsiru wkoll proċessjonijiet. Imma ma jsirux din l-iskala. Sydney. Kem Sydney kif ukoll f'Melbourne. F'Ispanja f'Sevilla speċjalment ċans isir l-porzizzjoni ta' del kwalità, eh? Tinnota wkoll Charles il-battuti tad-drums jikkumplementaw il-ħoss ukoll tal- jikkumplementaw anke il-ħoss tat-trombi jiġifieri tara biex hekk ħaġa unita tagħhom qed jgħid għandha konfużjoni fit-taħ. Sinkronizzati. Dawn is-suldati li qed narawhom f'dan il-pageant il-proċessjoni. Kultant naraw xitni għaddim, għaddim na għara jikullu daħmu t-nisja. Jadraw nek. Marru istriħu d-dar. Oċen id-darbu l-form. Għara kbattika daħb għaldin xaħs. Għandhom raġuni. Jihdu riħek jinżaw l-knisja daħu. Jihħoġu neħu dak l-bis minn fuq għom uxek. U kemm huma numeruzi ċans sara daqsxejn kemm il-grupp rajna għaddejn qudiemna. Kull purċissjoni fl-irħula u fl-ibliet tagħna f'Malta u għawdex għandha karatteristika għaliha. Hawnhekk naħseb is-suldati huma l-karatteristika prinċipali tal-purċissjoni x'vera. Hemm ofrajn, hemm il-personaġġi hemm l-istat. Il-kwantità ta' suldati li nara hawnhekk jiena. U l-irbis rik li għandhom. Ma tarahem kien, eh? L-irbis sabiħ li għandhom. Xol spiru. Bis ma l-kwalità. Redentu mġdita, għara s-salib l-interzjar u l-bradella. Tafxin speċi li nara daċxajn dan, pessi z-redentu Kristu għam salla għal-kubteħ, il-brazzi jgħattu għaftit, eh? Ekka, veru. Mġdita, nċaqalqu. Redentur, miex jibdak il-pass meqjus kif għedna kemm il-darba, u trumpeters Romani, miex jibdak il-pass meqjus tagħhom qudiem l-istatwa ta' Redentur li waslu issa qudiem il-Knisja. Diġà. Mistoqsija li ħa nagħmilha lilkom it-tnejn, ma nafx biex sajba ġemhom minnkom. Dawn il-fanfarri. Nis li huma mitħla tal-mużika jew jitalmu ablament? Le, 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 taw jitalmu ablament, ċas. Mux neċessarment jafu. Le, le, le. Jaqraw il-mużika, għatran, ma jistax jaqraw bħalissa. Unan dek uħra, bħal madna ġiġa, dawn huma, daw bin-nifse, ġifiri, mux mandomx noti dawn, ġifiri. Għadna kifrajna żewġ ħallelin, l-dizma u l-ġestas, u xek. Il-ħallelin. Nil-qoddim jom salbin fl-imkien ma ġesu. Għadam kwa għaddew un-qoddim nam, qoddim l-isplin. Għed minnom meċa għall-isem tijaw, ħallil. ħallil illi minn fuq is-salib sara il-ġenna. Il-ġenna, ma b'talba, b'defenda l-ġesu l-ċas, noqdu attenti. Liħor insultaħ il-ġesu minn fuq is-salib. Għallu, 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 salba l-ek nifsek salba l-inna kinti għalla.
imma dak id-defenda l-Ġesù. Allu aħna jisħoq inna morta bħal din ma dax għamel ħażin. Jifi anki dak minn fuq l-għolet għas-salib propju fem. Xara il-ġenna ta' Ġesù. Allu mulej, ftakar fija meta tkun fissatna tiegħek. U Kristu naturalment, allu l-lella stess kun ġenna miegħek. U jgħaddi kien interpreta bħala mhux ċerna. Fl-aħħar minuta ta' ħajtu, wara li għadda ħajja, meta kienet eżemplari. Inna xċiru l-koll jitħol fil-salda ta' Kristu fl-ħal moment. Rajna miġdiet xott uħra qabel din ta' l-istatwa ġdida ta' ċirinew li kien ġej mill-alqa għawni għara. Kien ġej mill-alqa u kmandaħ jgħin il-ġesu il-salib ta' ġesu. Bizzat wizar ta' rufu it-trampeters. Kienna okkażjoni mela nisimgħu wkoll dik il-fanfarra li ħafna minna jkunu qed jistennew b'dik il-preċiżjoni kollox issinkronizzat ma' dawn is-suldati li qegħdin naraw. Ġabinna wkoll l-inkwadratura sabiħa ħafna tar-redentur hekk veru hekk wara minn ġdid raġa' qed itgħinna d-direttur. Ta' min jinnota wkoll ara l-interzjar tas-salib ċas. L-interzjar. Nfakkar ukoll li dak l-interzjar qed jirrappreżenta il-warda tal-passjoni tul is-salib kollu u dak is-salib kien ukoll kellu okkażjoni li jkun esebit ġewwa Ruma u kien ġie l-ewwel post f'kompetizzjoni propju ta' dawn ix-xogħlijiet hekk artistiċi ġifieri dan. L-arti sagra. Kif attent, sempliċement wieħed jarahom dawn il-disinji, però hemm simbolu wkoll kif qed narahom, grazzi wkoll għal Paul Galli għal jaġgħet ingħaddi l-istampa. Mhux sempliċement wieħed ħażeż disinn u tala', imma hemm sinifikat. Nota x-xogħol rek, x-xogħol rek fuq l-ebbanu jifedna l-ewwel. Bħala background għal dak il-warna, dak il-ġews u l-orange. Kollu din najdu u għaxol ta' Mose. Mose Dalma zanu kollija. Għara kemmu sabiħ. Kemmu devot. Minna u għahjar għara, minn uddim. Għax l ewwel il-brazzi għet jattu ħftit. Il-wix ta' Kristu il għaxol u koll fil-katta festa ta' l-iskultur, l-satwarju, fil-fat, satwarju. Karlu Darmanin li tant għanna opriti għaw zbieħ fil-Knejestana. Ekku. Kien bniedem li ta' dak kollu li għaf. Dak l-għamġu sa' mal-arti sajra. U għed jisemmu kol, per eżempju, ma' importax jisemmu għal Salvatur ta' għalija li għaw prati għaw zbieħ. Dan ma' njiħad ħafna statwi, għanna ħafna statwi tiju. Mbina semmet li għed biex nkella għanna l-istax ħiħa ma' nsbiċċawad. Propju dak il-li ta' l-arti statwarja l-Malta għandim veru qablu kien hemm ħadd ieħor Mat Soppardi u kien hemm Abram kien hemm diversi jifieri niftehmu. Naturalment din hija l-istatwa ġdida dawn iż-żewġ islaleb para Charles tal-ħallelin dawka inħadmu minn Joe Zammit. Ma sudax ġew Zammit li għamil dak. U dak huma isin preċiżi ta' salib li kienu jissalbu fuq, ġifieri dak tagħhom il-qisin huwa perfett, ġifieri mhux li tajt hemm xi salib żgħar jew hekk, huma perfett daqs li kieku fuq skala persuna. Naturali, skala kif wieħed ġew. Mela, hawnhekk qed naraw daw il-personaġġi bimliċi li jkomplu jżejnu anki jamlu kontrast ukoll mal-ilbis ilek l-uniformi tas-suldati. Għala għandek dak il-kontrast sabiħ anke mal-vari. Il-vari bejn kull vara u oħra għandna set ta' suldati Rumani u set ieħor ta' figuri pubbliċi. Ċerta kontrast biex ngħidlek, qed tiġas bejn l-istatwi, mhux dak tal-istatwi waħedhom. Ma tara l-istatwi, daqqa tara l-personaġġi, daqqa tara mill-ġewwa, il-Knisja minn ġewwa. Bid-Damask iswed,
Inkwadratura oħra tal-Knisja minn ġewwa kif għandna ngħidu s-suldati Rumani li hawnhekk fuq il-tarax fil-kwadratura. Eżatt daħlu ġewwa minn pavement il-Duna fejn proprju fejn waslu ara. Fil-bidu tal-Knisja eżattament kif qiegħda ħarsu l-barra nagħtuhom. X'i se qegħdin jilqgħu? Il-nisa tgħidha ntur dieħla. Hija xi ħaġa wkoll li hija karatteristika tal-post hawnhekk. Il-poċessjoni ma tispiċċax kif titħolli statwa jinħalqu l-bibien, imma tkompli ġewwa. Dak hu sabiħ ta'. Il-kamera mraġa ħadna lura. Ara Charles tiħel ir-redenturi huwa tiħel bħalis saraħ. Taraħ qed tiġi minna s-suldat taraħ titinna dak ix-xot ta' faċċata ta' redenturi. Kien nistgħu nkolli ngawdu daw xejn sbieħ jiena personalment. Ma nixtieqhomx ispiċċaw, ma nafx għaliex imma jimmarbut ħafna mal-ġimgħa kbira u nħobbu ħafna taħani fl-ispirtu reliġjuż ta' dan il-ġran. Ekku r-redentur daħal fil-Knisja. L-Knisja. Wara, meta tara r-redentur ma tarax bija bħal dik. Tħossol ta' bil-libsa dik il-tgħix dak iż-żminijiet, avolja l-fejn sena ilu ma dawn il-pageants dawn l-ispettakoli. Mamulin proprio biex il-poplu Malti. Jgħalmu jgħallu l-devozjoni l-Knisja. Jerġa' jħoss dik ix-xi ħaġa li forsi jkun nieqes minnha matul is-sena. Eżattu. Il-fatt kif għattinti l-ewwel ċars, il-festa tal-ġimgħa kbira, faċa met id-dulur il-ċars, ta'? Id-dulur jiġi bħala saċerdoti nisa, jġib ħafna nies l-Knisja. Malta kollha kollhom kien. M'hemmx palazza żgħira porta kbira. Kullum tiġu ħamna nis biex erru, jihdu sem fil-purċissjoni, ed nifjem, għara ġarna morna l-ura għel bidu tal pjazza unnek, fejn tida l-istatwa ġdida ta' ċirinew, jen ġesu jarfassali. Ġarna tħanna fil-Knisja, il-kameramen, il-producer, et jħodna minn posta liħor kontinuament. Anki s-soldata unnek et jilqaw l-istatwa? L-istatwa, L-Zanzret, ġiġ inaugurata, fil-29 ta' marzu, xogħol ma jimpurtax nsemmu nirrepetu ta' Alfred Kamilerika u kelli għamel opera, opera sabiħa li tintona wkoll mal-kumplament ta' dan is-set ta' fari. Qatt nistudja l-wiċċ ta' Kristu ċans dil-ġimgħa, l-wiċċ ta' Kristu tiċ-ċirnew is-satwa ġdida, u mbagħad immur fuq il-wiċċ ta' Redentur. Perfetti kupja. Perfetti kupja, perfett ġabu, l-istess wiċċ eżatt. Dak huwa sabiħ ta' perfezzjoni. Ekku. Bnidem, mux sempliciment jaqbad u jħazzes u jgħamil vara biex kuna mela. Daw ġewwa qegħdin, għalhom qegħdin poġġu l-istatwi postlhom, daħlu redder fuq postu fin-nafa. Allora l-ewwel qegħdin ngħidu, jieħdu pjaċir jieħdu rikordju xi tifkira tal-vari. Hawnhekk hawnhekk għandek il-siġar ta' żebux. Poxx xi toħra għandek il-fjuri madwar. Il-fjuri fuq il-bradelli, abbormi ħafna ġebux. Da minn jaħtaf il-fjuri bħala tifkira. Għalhekk imdu sbieħ il-bradelli minn hawn l-impressja tal- tal-kewba u xek. Illi għadhom jużu minn sena l-oħra. Kemm hija hekk sabiħa l-idea illi proprju qed itik kara kontinwament barra u ġewwa. Jiġifieri it-telespettatur mhu qed jitlef xejn minn dak li qed isir barra, dak qed isir ġewwa. Hija xi ħaġa hekk sabiħa ħafna illi f'mument aħjar minn nies qed jara purċissjoni, qed jaraw xejn differenti. Qed joħodhom il-posta l-ieħor. U vari differenti, l-ewwel rajna r-Redentur, mbagħad rajna ċ-Ċirinew, qed naraw il-Veronika, imma nixxuttat il-wiċċ ta' Ġesu hekk ara li ħallilha sinjal ta' gratitudni il-wiċċ tiegħu fuq il-maktur tagħha. Il-Veronika kif għandna wkoll hija konjuzzjoni ta' żewġ kelmiet, vera ikon. Vera ikon hija. Ikon ġbija, ġbija. Immaġni, mela ġbija vera ta' Kristu. Ukoll qed ngħidu wkoll illi l-velu. Dak bitter is-sena l-oħra ċals, fis-sena 2006. Kien ġi naturalment replacja ieħor qadim, għaliex l-ieħor qed imut bil-mod il-mod qiegħed jispiċċa għaliex ilu ħafna u l-ieħor tajb ngħidu wkoll li fl-1926 nerġa' nfakkar kien ittieħed Ruma u kien intmiss mal-imsiemer li hemm fil-Bażilika ta' Santa Croce u kien ingħata mittjum indulġenza l-min jgħid kredu. Llum naturalment il-kwissjoni tal-indulġenza ġiet modifikata u allura ġifieri min jgħid kredu qudiem din dan huwa xogħol tal-pittura fuq id-drab minn Dungino Gauci. Imma l-iskultur, ċu l-istatwarju tal- Tal-Veronika. Ma nafux minnu. Tal-Veronika għedna għidu, tal-Veronika. Ma nafx, id-dispeċini ma nafx. Arax, close-up tal-istatwa ġdida. Kemmi sabiħa.
e nosserva u koll ix-xogħol tal-artist li tagħna figuri mitlieta, dimensjonali, kważi triangolari. Ecco, tlieta kbar u tnejn żgħira, għal wieħed mitfall ta' Ċirnew fuq qudiem u fuq wara ħadd viċin il-ċentru hemm ħoħ il-kbir qed iżomm l-limasqa u l-basket bil-lenep u bil-qamħ. Jirrappreżentaw l-Ewkaristija mqassa, eh? Wieħed jinnota wkoll illi Ġesù għalkemm mhix għandek ċeda s-salib biex jiġi mejjum, però fl-istess ħin għadu marbut mas-salib. Infatti idu Ġesù mhix mitluqa mis-salib, jiġifieri għad hemm dik ir-rabta xorta ta' Ġesù illi proprju għadu jrid iġorru baqa' jġor sal-aħħar is-salib. Sinifikanti, jħaddan is-salib. Jħaddan is-salib illi huwa l-simbolu huwa l-mezz tal-fidwa tagħna, ġifieri is-salib kif kien qalu anke Kostantinu ma tadellu inok sinjor Vincent dan is-salib għandek tirba. Dik imma lul għad bidu tas-seklu erba, eh? Ara da xogħol kemm tajjeb minn taħt il-bradella. Tal-ma statwa din. Għalhekk hemm xabi dan. Ekko. Kwadratura kemm xabi. U anki ma ninsewx dwar Ċirnew jirrappreżenta lilna l-umanità, eh? Aħna bnedmin irrid narfgħu s-salib tagħna biex nieħdu semm il-passjoni tas-Sinjur ta' Ġesù Kristu bit-tbatija tagħna naqsmu bit-tbatija tiegħu u nimmeritaw għas-salvazzjoni tagħna eterna. Ma kaxin nisim għakkan anki li tagħti dawn il-pinċellati biex ngħidu hekk ta' ħsibijiet reliġjużi, spiritwali u kollox, mhux l-ispettaklu kollox. Naturalment, u din importanti dal-aspett li qed tgħid inti ġas li qed jagħti dun ġew importanti għax din hija fl-istess ħin hija wkoll toffri meditazzjoni dil-proċessjoni ta' ġimgħa kbira. Qed nipproġettaw dan l-ispettaklu, din il-proċessjoni ta' ġimgħa kbira hawnhekk fi żejtun. Però moħbi hemm ukoll l-aspett reliġjuż. Il-messaġġ reliġjuż. Ma ngħidx moħbi għax qegħdin noħorġu fil-. Il-messaġġ, il-messaġġ. Ma kultant ikun iktar espliċiti. Ekku veru. Permess tiegħek ġewwa bella li tina wkoll xi ħsieb spiritwali. U l-fatt li l-awtur l-istatwarju għamel ċenturjun tajb ukoll ngħidu li ċ-ċenturjun għamlu biex ikun kontinwazzjoni ma' ċenturjun li mbagħad tad-daqqa tal-lanza proprju fil-kustat ta' Ġesù. Sallam mhux hekk. Fuq il-Kalvarju. Kontinwazzjoni ta' x'għamel mbagħad iċ-ċenturjum fuq il-Kalvarju. Aktar ma jgħaddi l-ħin hawnhekk iktar inkunu qegħdin nexqu lej it-tmiem ta' din it-trasmissjoni qed baqa' għandna naraw aktar vari. U n-nies kif għandna wkoll miflok jonsu qegħdin jiżdiedu. N-nies baqgħu hawnhekk, anzi kif qed tgħid inti ċar żdiedu. Deħlin il-nisa li laqgħu l-Ġesù xek madik fuq l-Ġesù. Ja konferma da dak li għadna illi għaw ħafna minn fostna illi jgħożżu japprezzaw dawn il-ġran iżbieħ u il-proċessjoni hija l-qofol ta' din ġurnata kim sejħa il-ġimgħa ta' bilħaq kbira. Li bħala poplu illi mrawwen fit-tradizzjoni il-ġurnata tal-ġimgħa kbira toffri skop reliġjuż 100% għal dawk li iħobbu jsegwu l-aspetti prinċipali tal-fidità. Il-passjoni tal-ġimgħa. Ekku, għal Veronika sa wara is-seba kelmiet. Jumma bil-Malti, bil-Latin, ma bil-Malti għandhom l-istess tifsira. Soldati Rumani, qudiemna b'Dunġinu ma' fuq ix-xelluk. Joseph Mercia edin il-Ministru naraw il-Joe Mercia għandu wkoll wieħed mill-kumitat jaħdem ħafna mhux ħaġi ma' biss Joseph jaħdem ħafna għaż-żejtun u għall-Knisja taż-żejtun. U il-Veronika wkoll ftit passi l-bogħod minn fuq il-tarax tat-tsuntir ħalli tagħmel id-daħla tagħha. Fatt inti il-Veronika waħda mill-aħħar vara wasalna fit minn vara ġifieri hawnhekk. Hawnhekk fit minn vara. Qed naraw il-kelmiet ta' Ġesù mhux hekk. Tmien vara hija il-Veronika. Tirrappreżenta Ġesù mejjun minn xmur minn Ċirene. Aħna jgħidulu għall-qosor xmur iċ-Ċirinew. Ċirinew bħal ma jgħidu Malti minn Malta, żejtuni minn ekku minn Nazzaret, żejtuni minn żejtun mhux hekk.
Osservajna u koll lat ta' turisti li kienaw fil-bidu. Jiġu jorganizzawlom allura tifhem Charles kull sena żejtun huwa wieħed mill-lokalitajiet li għandek numru sostanzjali ta' turisti. Franz, fil-fatt Franz. Franz, turisti fil-żejtun mill-ewwel bdew jiġu. Turizmu reliġjuż. Konta għannina Assis Żejr biex ngħidlek, meta jiena Walter Zahra konna. Nilqaw daw it-turisti, nressulhom is-siġijiet u l-bankijiet, nġibuhom minn San Girgor, nġibuhom minn San Clement, nżammaw il-Knisa konna ħorġu s-siġita. Konna niġbu madwarna xi 20 tifel jew iktar biex jgħinuna nġew daw is-siġijiet. U konna naħorġuhom aħna stess biex nagħtu pubbliċità biex ngħidlek li puċċu sew fiż-żejtun. Mingħajr ebda ħlas, ma kunna xejn naqqas it-ħabib. Ħafna mit-turisti forsi m'għandhomx il-fidi li nożżu aħna, allura b'xiet jewwiex forsi ma jingħaf jiġu kien hawn mitej erba' mitru ikun hemm tnejn tlieta li jistgħu jitqanqlu minn dak il-ħin. Ħafna ħaddieċir. Missjoni oħra? Li ta' min jikkoltiva u ta' min jikompli ħarġ. Qed tgħid inti ċars la ma minnhom konzerra għawdex fuq il-vapur, ftit wara badelga minn sabiħa, ftit wara l-pulzjoni magħha. U smaj turisti Ingliżi faħru l-pulzjoni ta' żejtun. Il-faċċata, il-faċċata t-nisja. Parti mill-faċċata, imponenti tal-Knisja Arċipretali ta' żejtun kemm rajna wkoll ftit tal-ħin ilu x-xogħol tal-interzjar. Fil-bradella tal-Veronika li qed nista' naraw kif ftit minnha issa wkoll. Xogħol li ġa tkellimna fuqu, xogħol delikat ta' arti li għamluh ukoll in-nies ta' żejtun. Postan Mosse Dalmas isemmiha temmenih diġà, xogħol artistiku kemm jista' jkun maħdum minn kif għedna mill-Lebanon, dak il-nqam Rick kemm jista' jkun u mill-Walnut, mill-Ġews, u mill-Orange Wood mill-injam ta' siġar tal-Orange li jagħti daqsxejn fil-kulur safrani. U fl-interzjar ukoll tajjeb ukoll ngħidu li kull vara li interzjata hija bis-suġġett relatat. Per eżempju, kien hemm ta' Ġuda għandek il-borża tal-flus, għandek is-serduk, ġifieri relatati ma' di pereżempju għal-Veronika għandek seba' kelmiet deħlin. Relatati ma' skont is-suġġett tal-istatwa li tkun. Ekku, is-seba' kelmiet Charles li l-aħħar kelmiet ma' espressjoni protos ta' Ġesu qabel ma' miet. Missin naħfilhom x'inhu ma jagħmlu jaħfer lill-edewa tiegħu, lill-ħalit tajb illum tkun fil-ġenna miegħi, lill-Madonna mara hekk ibnek meta ta' lil San Juan bħala bina jippreżenta lilna l-umanità, hekk huomok lil San Juan, il-Madonna, missier f'idejk nitlaq ruħi, u mbagħad Alla tiegħi għaliex tlaqtni u fl-aħħar kollox mitmum. Kollox minnu fil-sens il-mew tiegħu, ma mbagħad il-qamin tiegħu li niċċelebra kalleriet proprju il-ħadd li ġej. Minnaw ftit ieħor nkun nistgħu wkoll nisimgħu t-tieni banda li ħadet sehem fil-proċessjoni, l-laqda mużikali Beland li qiegħda ftit il-bot minn hawnhekk quddiem dik li tissejjaħ bir-raġun kollu il-vara l-kbira. Il-banda Żejtun li għamlet is-sem tagħha wkoll, ftit ilu ħalliet hawnhekk. Biex tagħmel wisa. Apparti mill-banda, kien hemm ukoll il-fanfarri, ma nistax nisma' l-banda u l-fanfarri fl-istessi. Impossibbli. Dik li osservajta għadu ġew li hawn ċertu koordinazzjoni. Koordinazzjoni. Hawn min ħossieb għall-kumitat apposta. Kulħadd jikkollobra mill-aħħar lista u mmorru tajjeb, nimxu tajjeb ikalla jrid. Proprju ġajna lura fil-bidu tal-pjazza hawnhekk. Duta pjazza ħdej is-salif, hekk eżatt hija. Hekk hemm żiedu Charles in-nies, mhux ħallew il-proċessjoni waħedha minkejja sa ħin bil-lejl, il-poplu baqa' jiżdied fin-numru biex japprezza s-sbuħija ta' din il-proċessjoni żejtun. Ġa aċċennajta dal-fatt u l-kamera qed uruna l-konferma li qegħdin ngħidu hawnhekk m'hawnx rokna. Fejden aħna li mhix okkupata minn nies li ġew għadhom ġew kelmuna wkoll. Min qal ġej minn Ħażabbuġ, min qal ġej minn Rabat, għalha ġena laqtu dik il-kelma użaw l-aħħar fażi tal-proċessjoni taż-żejtun. U meritatament jiexir l-appoċċ ta' ħafna nies, proċessjoni bħal di.
u anki inkoraġġament għal dawk kollha li jaħdmu fiha, li organizzawha minn sena l-oħra li għaddu ġimgħa sħaħ jippreparaw biex jaraw kif jew iżidu, jew isebħu, jew jitejbu ċerti aspetti tal-proċessjoni. Anki pereżempju s-sena għandna kemm għandna ħassew il-bżonn l-organizzaturi li għamlu statwa ġdida, għamlu vara ġdida. Nikkonferma li qed tgħid inti ċar xi noħobu minn ħafna fil-maħżen. Nagħmlu jaħdmu. Hemm grupp ta' xi 20 wieħed jew iktar minn jiżboħ, minn jirranġa skultura, minn jaħdem fil-ħadid hemm Alex jaħdem ħafna fil-ħadid qed niftehmu. Li tieħu pjaċir tarhom mhux biss sada żmien, anke s-sena kollha. Tkun ja l-ġimgħa l-kbira l-ġimgħa l-kbira, tkun ja Santa Katarina għal Santa Katarina. Kollox pxejn, eh? Kollox pxejn, kollox volontarjat. Li joħroġ iktar mill-qalb. Ekku, għala ċipriet, miexi mal-proċessjoni biex jħobsi jek jikkoordina kemm jista' jkun il-mixi tagħhom. Inri Jesus Nazarenus Rex Deorum, Jesus Nazarenus Sultan tal-Lut. Fakkarni fil-kelma li qal Pilatu, frażi, meta marru l-lut, għallu ħana jem manni sultan tal-lut, għallu nkot skripsi, dak li ktibt, ktibt. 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 Dik baqet, dik baqet, anki xaħġa ma xaħġa. Li forsi xaħat ma toġbux dak sa' fil-lingwat speċi. Għafna espressjonijiet tagħna bil-fatt fil-lingwa tagħna maħodin mill-iskrittura, eh? Mhux waħda, nedu waħda minnhom qed tgħid inti ċars, qed xi ħadd inkiteb xi ħaġa ma xi neħjas li ktib. Eżatt. Hemm niftehmu. Aktar soldati hawnhekk fit-triqithom lejn il-Knisja u kif għadna jibqgħu għaddejjin sa fuq il-presbiterju tal-artal. Da li jagħmel spettaklu ħaj, apparti mill-varri artistiċi għandak il-kulur għandak l-irwiż bih li jimlew it-toroq jżejnu. Rajna kuluri differenti ta' anki l-pjumi, nfakkar li pereżempju l-ħomor u ma biex ngħidlek is-suldat ordinarju, mbagħad għandek tal pjuma bajda allura dawk li jżommu xi emblema. Għandek is-sewda, allura dak huwa pretorjan, mbagħad naturalment il-pjuma is-safra li huwa il-ġenerali. Il-producer il-kameraman biex jispjega jew dak li qed tgħid inti qed iġiblek close-up ta' wieħed mis-suldat biex ikkonferma żatt id-diskors li qed jgħid Franz Zara bħalissa. Dak is-sabiħ tal-koordinazzjoni li għandna bejna u bejn id-direzzjoni. Illi meta wieħed jesprimi l-ideja tiegħu u jiddeskrivi xi ħaġa li jkun għaddejja ikollna mill-ewwel ix-xena l-istampa quddiemna. Fuq kollox hekk nitkellmu aħna minn ma nkollok il-telespettaturi jaraw x'qegħdin ngħidu. Naturalment. Inkunu qegħdin nasqu fl-ilma kif jgħidu. Ma dan dawn ix-xeni jibqgħu stampati anki apparti mill-istamp li qed naraw ma proprju jibqgħu stampati ġew moħħna, speċjalment minn dawk it-tfal iż-żgħażagħ li forsi għall-ewwel darba joħorġu minn djarhom biex jaraw il-proċessjoni. Dina tal-assa hija daqsxejn kemm għadna l-bot mill-pjazza, ġifieri. Ara dan il-kwadru kemm hu sabiħ. Għandek il-vestwarju u għandek l-isfond tal-Knisja. L-faċċata ta' Knisja hija verament sabiħa u artistika qed niftehmu. Tillajn dak in-nisa tillajn is-suntir propju viċin għandna. Soldati mill-ġdid Rumani kif qal Franz bil-pjuma ħamra bil-kuluri differenti u impressjonanti tagħhom bil-mixjin dak il-mixja għalhom daqsxejn ħarsu lej saqarhom dak il-mixja meqjusa mingħajr għaġla żejda mingħajr ukoll ħafna l-iktar żejjed u x'hekk issa da waqt naslu. Għandek is-sistema tal-qis mifrudin mill- Mil-posizjoni, għal-ġin kella, u jħat jitħallat u jgħamlu ħan ikraħ, jitħarbit. ċaħat jiprofi jaqsam, nikit tamme ikraħ. Għansi marajni xnis jaqsmu, titli xejn.
kull stampa, kull xena id-naraw titkellem minn flokna. Palissi id-naraw koll l-ċiprit dun Eric Overend. Kwasli ke koll il-banda fil-sfond, temmek għanna il-banda bel-andara risqa naturalment issa. U jkonna unke l-okkazzjoni li nkunu nisaw koll nisimawa, għalma minna u koll fil-ewel banda biex naturalment issegwi anki xi marċi funebri illi għedat id-doq matul dina il-mixja proċessjonali. Ix-xogħol tal-martellare fil-proprju fil-breastplate ta' dan is-suldati għandna kif rajna. Nosserva wkoll naw il-personaġġi li qed naraw. Jiena kważi tlizzijat, proċessjoni għaddej. Aħna konna bil-qiegħda mhux anki waqt net jużħadna xi ħaġa. Nitrejjaqna però xorta qajna sajmin. Għax xi ħadd toftina l-kafe. Imma daw m'għandhom nibda sinjal ta' ejja, ġifier għaddejjin. Pasme, jew dawilhom fejn xi erba' sigħat jekk mhux iktar. Għax jħod me l-ispettaturi għara li għet jisegbu l-proċessjoni ma' barrikati. Il-bot nisimaw il-banda, il-banda bella n-bidja. Semmina ħafna drabi s-salipa, ħna n-ti semmietu kol, semmina ħil-kol, tasmin il-Franċiżi, illi jgħat għawnek fil-pjazza, jgħat propju għal-dawk forsi ma tantx u ma mitla ta' zejtu, intu diħed. Ħdejn il-gażin tal-banda Zejtu. Propju qed raħ issa. Rajna wkoll is-Sur Mast tal-banda Veland, Maestro Reixi Bernas, għaliex hemm esattament qiegħed kważi bejn Charlie De Bono. Bejn l-istandard araħ l-istandard ikun naturalment motti bistar iswed għaliex naturalment huwa moment ta' vistu hekku. Sinjal ta' vistu. U qed naraw ukoll dr. Kamija Żammit ukoll Charles De Bono Sur Mast. Qed nara dr. Kamija Żammit minn kellha ta' neta' li għandu tanti ħobba ġimgħa kbira dr. Kamija Żammit Alexander. Dejjem niftakru president ta' Ejdu president fuq il-ħamsin sena mhux iktar. Sa president meta miet missieru qed niftehmu. Le ma jittefhomx huma l-okkażjonijiet li jkun hawn iż-żejtun jiġifieri. Taraħ dejjem hawnhekk ġifieri, u mod speċjali kif qegħdin tgħidu intom il-ġimgħa l-kbira. U rajnieħ fil-bidu wara. Rajnieħ fil-bidu qed naraf issa wkoll biex inkun semmejna is-segretarju. Kulħadd tal-uffiċjali, is-surrenti. Segretarju dan. Is-Sur Mast ukoll ara. Is-Sur Mast qiegħed fuq il-lemin lejn l-istandard. Issa ta' ftit. Dak huwa Mister Direttur Mużikali Rejs bejn il-Sur Mast segretarju. Segretarju. Rej Żammit huwa Reixi Bernas, sorry, huwa Sur Mast ħafna banet ta' Malta, il-ħamrun, bomna, jinna fuq bomna ħafna wkoll. Sur Mast bravo. Bravo ferm, kompona ħafna. Sur Mastrijiet, per eżempju, jekk ikollhom iktar minn banda waħda, huma jagħmlu din is-sistema, nkas per eżempju immurlok fil-ħruġ immurlok ma' banda. Mbagħad fit-tħul immur ma' banda oħra f'każ. Il-preċedenza li jagħtu per eżempju skont jekk nkas għall-argument iż-żejtun kien tieni banda li nkas akkwista wara tiktab Bormla. Allura l-ewwel il-ħruġ imur Bormla u mbagħad jiġi. Ekku hawnhekk naraw iktar biexin tagħna għal ċipriz, Don Eric Overend ringraċċaw. Magro, l-ieħor kien perit Magro. Magro. Ningraċċaw ukoll tal-kooperazzjoni li sibna minn ħatiew. Ningraċċaw lilek ukoll kalon kelli entni ħafna li personalment u lilek Franz. Għonek għanna l-vara kbira, kemm sabiħa l-vara kbira, komplementata propju mill-banda u d-dima. Il-banda belant idu tu sempri l-proċessjoni Franz Charles. Il-numru kbir, ta' snin. Il-banda belant dawnek, meta taddim il-qudib il-maġġur, ma ta' għax mill-iddoq, ma' siprokna. Biċin ħafna l-kumpanja u t-kumpanja marċi funi. Il-pija tal-proċessjoni, li kun baqa għara l-vara kbira. Il-monumenti, il-pietà u il-dolur, juxek. Semaw marċijiet, għet mil-marċijiet zbieħ, fl-sfond, meta tkun viċin tagħna, kun nistgħu nisimgħu aħjar. Kultant il-producer qed jagħtina xogħol zbieħ tal-faċċata tal-Knisja. Ara l-lob tad-dwal, Charles. Id-dellijiet u d-dwal kemm jagħmlu effett sabiħ improssanti fuq Ġesu l-Kruċifiss, Ġesu msallab. Ma sanix naraw
l-vara kbira u varri oħrajn fit-toroq dojoq ta' Żejtun. Dawn ifakruni, dawn it-toroq dojoq li għandkom għaw isfel. Ekku, raħal t-isfel, u għemmi raħal ta' fuq, raħal t-isfel. Ifakruni, ma nafx, jorjentaw ruħ, isom, isek għettara, kristu għaddim ġerusalem. Post-medieval, Santa Maria, per eżempju, raħal ta' fuq, kif għettaj tinti, twila, twila mux ħazin, u s-salib jibqam dawra triq kolla. L-użak tal-banda belan minn ġdid, eżattament qoddim il-bara kbira bil-stati ta' Darmanin, il-Madonna San Juan u l-veru Marja Maddalena, oċek. Għara da' xejn. Kuċi fess il-korp tijaw ma nafux minn għamlu, pero antik ħafna. Moti l-knisa minn familja Angliża, kiet ekstrajti tradizjoni, minn familja Angliża kiet tuqtri sangil gor, li għamlu għeda me ta' tifel taħħom kan l-incident, li għatu din il-kotta ġesu. Il-tlit vari li jem il-Madonna Maddalena u Sanġwa numa ta' Giovanni Darmani. Għara fejn sulmas ma' president. Il-Vanda Balant. Għieċ istaj għara l-follow li għaw, eh? Ma tajjeb li kultant il-produċer għedina mux biex xott għal-vara imma għaktar nis li għedin ħarsu l-proċessjoni, jiexek. Ħafna. Għalla tkun iktar vivaċi il-trasmissjoni. Għanna ċans posi nisimaw, ċans nisimaw ta' xejn tam sa' xi marċ. Minn hawnhekk ma nistax nikkommentaw dwar it-tip ta' marċi li qegħdin. Ma mhux li qegħdin idoqqu l-laqda mużikali Belan, imma wieħed forsi jasal wasla semmek u naraw nistax. Naraw x'instgħu nagħmlu biex nikkommentaw kif għamilna mal-banda l-oħra. Promotur ta' il-posizjoni Spiro Buttigieġ. Jaħdem ħafna. Huwa il-kap ċenturjun u għadġi kap. Ma huwa il-kap fuq il-kapijiet naħseb. Jaħdem ħafna għal. Anki l-uniformi tiegħu il-pjuma. Huwa proprju post prominenti fil posizjoni qudiem il-banda Belant. Għakem sabiħ daċċi da kwadru. Jissi xie pittura ta' Mattia Preti, jew ta' Caravaggio. Dak id-dwal u id-delli t-liet fa' wix ta' rasa. Kristu għamejja fil-statwa ta' għanna, fil-bara kbira. Ma stajnix nafiċinaw l-xaħat fil-komitat tal-banda li x'qegħdin il-bot minna u ma nistax naqsmu ħabba l-folol tanis. Però nafu li wieħed mill-marċijiet huwa rimpjanto ta' Antonio Meruzzi, wieħed mill-kompożitori kbar magħrufin ukoll għall-marxi funebri. Dejjer oħra tal-uffiċjali. Fimkien ma' sumast. U għonek għedin naraw d-darba mux il-Rumani ma' l-lut l-izdit ija. Għax il-sawr għasanna. Għasanna fil-flapiċe
tal-pozizjoni tal-ġimgħa kbira, il-Ġesù msalla fuq il-lolja tal-Golgota, jimkien ma' Marja Santissima li qiegħda taħt is-salib dal-ingravata bil-arma tal-Blanda tal-Banda Beland fuq wieħed minn membri tal-Kumitat. Hija drawwa li l-Kumitat dejjem jimxu dim il-Banda. Għadek fiċjali. Pressament ta' xoħl li jihdu ċarġ matu l-sena kolla. Għadek jem jahdmu daw dak il-marġi, dak il-programmi li jgħamlu fil-festi. Għadek id-dera sabiħa angolari. Il-kurċi fiċ dak id-dawl jirrisplendi u koll xoħl tal-art li fiħ. Nara u koll il-ċarġ de Bono li viċi president. Għonek Franz ringraċaw kelli naxxilek tmur u sib kuntatti tam il-kuntatti ma' uffiċjali tal-banda. U l-marx li missu huwa dedikat l-Karmelo Buttigieġi tifel ta' Spiru Buttigieġi li kif għandna wkoll kien wieħed mill-pjunieri tal-organizzazzjoni tal-ġimgħa kbira mali ħallina anke tal-kostumi kif ġi ġa semmejna qabel. Huwa marx tassu l-mas direttur ġifieri Rejxi Berras. Kien jilbes ta' ċentru jgħidu xekra. Wieħed ma jistax jintabaħ biex. Kemm hu diffiċli biex tmur tofroq dan nies kollha li hawn naħa ta' sunti. Hu sabiħ din sabiħ ħafna. Kemm hu sabiħ. Kif għadna wkoll. Kif għadna wkoll. Kristu hawnhekk huwa jirrappreżenta l-ġbija jekk Kristu mejjet, eh? Mejjet fil-fatt Kristu tagħna mhux diġà, m'għadux ħaj. Ċerti vari, Kristu għaddu mamiex, agonija, per eżempju, nsemmu l-kurċi fista Bormla, li għaddu ħaj, għaddu ħaris lejn il-Madonna, għaddu il-Madonna ħaj kelmiet. Ma tannu għaddu. Eżempju, wieħed, għax hemm oħrajn. Anke qed naraw anke proprju l-irjus tas-slalep, xogħol tal-fidda li għadhom ħafna minn xi speċjal. U qed naraw ukoll l-irjus tal- dak hija. Ħadem xogħol bħal dan, fil-fatt Aquilina, Giuseppe Aquilina, jiġi nannu tas-segretarju tal-Banda Belan. Anti Aquilina. Li jaħdem fil-fidda, eh? Li għandna kemm rajnieh fil-bit tal-Marx. Ħafna fil-fidda. Fil-fatt huwa minn Bomla. Minn Bomla dak ukoll ġie hawnhekk proprju fil-gwerra. Ħadem rifuġjat. Hawnhekk ara. L-inkwadratura il-Banda. U l-fara l-kbira, xaġa sabiħa wiski. Verament tek xot. Allora, dan il-xot u kol din l-inkwadratura għanna kamrajna il-kurċi fiss, u għal-salib u s-salib. U kol anki il-sedja tal-istess soċjetà, tal-Banda Belanda. Banda Belanda, baslet u dimiknisa ċals. Issa tiħu posta u jiqfa għalli t-kumpanja pija tal-pozizjoni ta' kem t-tħol pozizjoni. Fil-sfond qed naraw ukoll dik l-irħama li semmejna fil-bidu għalkemm mhux qiegħda biex intana ma' fil fil-kantuniera. Ħara qed iduru biex jiddu posthom biex jilqgħu issa l-komplement tal-pożizzjoni. L-ewwel jilqgħu l-bara kbira. Li waslet daqsxejn quddiemna kważi hawnhekk quddiem nis-sagwa tas-santu. Anki din inkwadratura tal-bandisti jduru hija xogħol artistiku. Eli jipresta ruħu ħafna f'okkażjoni bħal daw. Ara kemm innumeruża l-banda. Għax għandhom tal-bandisti ċaħs jipprovodhom. U qed jista' jiddun anke mill-lat kbir ta' nies li hawn fil-pjazza. Żgur. Illi ngħidu kif inhi anke t-temp illum ippermetta. Għalkemm sa jumejn ilu kien hemm tbaxxir li tista' tagħmel xi ħalbaxita. U jiena u ħafna ħadd dilettanti kellna għalna maqtuha tista' titħassax. Daqs erba' snin li jonax kemm il-sena kienet ma kienx ħarġet. Iva ċas għax kien għamel maltemp kbir u kienet biex ngħidu hekk sfruttat. Min ġdieq qed naraw il-bara kbira fil-bogħod, ma l-ewwel rajna xogħol anke tal-pjetà, deposizzjoni. Qed iduru.
Għaw nidinja, la pjeta depozizjoni ta' nizlu l-ġesu mis-salib u podja fuq l-ħoġor ta' Marija Santissima. Li kopja ta' xol ta' Michelangelo fil-Vatikan. Sa' li din narawissa, hija replika ta' xol monumentali ta' Michelangelo li huwa espost fil-Bażilika ta' San Pietro f'Ruma. Għanna zewċ personaggi oħra miżur. Aneddotu li għal Dungino, għanna Dungino mbeta kan jgħamil apprezzament il-vara kien, il-Michelangelo beza li Musa Tirnexxi. Ma firmax jismu, ma firmax jismu, mbagħad qatt fil-Knisja, hemmhekk il-Vatikan San Pietru, jissemma r-rimark li jagħmlu n-nies. U kollha bdew fuq ħruha, għamel kuraġġ u ma jiffirma jismu. Ma l-ewwel kien għadu mbagħad għamlilna l-David għandna sat fl-irħam bellezza tagħhom. Ara dik kemm sabiħa wkoll. Il-Madonna u Ġesu msalla bi sfond sas-sema sewdini. Qed itunna verament il-kameramen, qed itunna verament xogħol sbieħ, kwadri sbieħ ta' diversi statwi, personaġġi ta' ġimgħa kbir. Għalli xi ħadd meta konna nieħu bella kafe. Għalli jiena li kont qed insegwi il-trasmissjoni fuq televiżjoni, stat ninnota id-dettalji kollha li fihom l-istatwi, il-personaġġi. U l-posizjoni fija nfissa. Aktar milli kont qed nara fit-triq. U allura permezz tal-kameras. Jista' japprezza x-xogħol kbir li hawn f'din il-posizjoni f'dan il-pageant. Franz, qed dawru l-vara x'qed nara? Qed dawru l-vara, Franz? Qed dawruha? Biex tħol kursi fejn smik minn faċċata, bħalissa edha faċċata tal-bib il-kbir. Ġifiri, dara lejn is-soċjetà mużikali Benand u edha tħares lejn il-bib. Lejn il-pjazza, u? Lejn edha tħares lejn il-bib il-kbir tal-knisja, ġifiri, il-bib principali. Fil-bidu ta' tzuntir. Għax kultan ċerti angoli fosġi jistet il-fuk mill- Donni rajtu id-dawru għa? Biex ta' posi biex tal-lawa fuq il-tzuntir. Mekka ta' faċċata tal-bib tal-knisja. Ara da' xejn daqiet close up daqiet li ċiva ġesu fil-flagellazzjoni. Għara. Et ħares li l-faċċa ta' knisa bil-gazin Beland waraja. Close up tal-Madonna, tal-Doluri, et ħares li ġesu msallab u bil-raġġira ta' 12 il-bogħal wara. Jgħat l-ewel il-salib. Jgħat fil-bogħal. Il-konstruzzjoni u għandek salib juħarim. Għandek. Għat il-bara kbira ma s-salib li jem fil-pjazza. Bixħoċ fil-tul. Kwadraturi artistiċi, mux sempliċement taqbad u titfa kamera fil-vara. Tħalli għad jem l-istess. Emmi ħsib. Ekku. Emmi ħsib. Tista tajt trasmissjoni studijata ċas. Eżattament. Kelma eżatta li toqqa. Tikija. Trasmissjoni li għanna kem. Għamil, ħetnam. Għedna rassalib ta' Doluri fil-bot u koll fil-bellizar ta' Kristu li di biħ nizlu Kristu minn salib u xek. Ta' bini għajt u koll, forsi mux kuħatja, fimma għall-okkazjoni tal-festa tal-Ejt, Kristu xoħat, sa' jkoll l-okkazjoni namel kommentarju mill-Knisja Arċipretali ta' San Giorgio għal-Ormi u għaran bazz jissir il-posizjoni festa, jisniseħu lek, li sa' jkunu mekk prezentaturi oħrajn fostom Liljana Riziotu Andrew illi sa' jkommentaw l-andament tal-proċessjoni. Sa' tkun kuntrast kbir ma' dalli qed naraw illum. Festa ta' xogħol mela nalħat filgħodu ħanibdew bil-qudiesa fit-tbija ta' filgħodu u nibqgħu sejrin naraw l-andament kollu tal-proċessjoni festa sabiħa ta' kontrasti ta' kuluri, festa kif jaf jagħmlu anki l-qriema fil-parroċċa ta' San Giorgio. Allora anki dan il-kwadru kemm sabiħ Franz, il-vara kbira tilha tsuntir issa. Ara biex jitallawha mmexxi. Ara kemm sabiħ dal-kwadru tallaw fuq is-suntir, tilgħin fuq is-suntir. Il-knisa propju fuq wara. Ara kemm ibatu biex jitlaw dak it-tarġiet anzi hawnhekk bidu għandhom platform mhux hekk. Issa biċċa xogħol biex nidaħluha fil-knisa ċas. Din iridu niżluha fuq idejhom. Daraw is-sali fidur. Għalhekk l-ewwel għaliex il-wisa tiegħu.
nista jikrea xie problemi. Ekku, eddawru daru lejna. Daru lejna. Ħalet lejra ħal tisfel. Dal-movimentu kol ta' Salipidur, ma' konni ġemmek, pero ġille rajtu jien fil-toroq doja ta' Zejtun, kol fejtad dil-fara kbira, id-doluri, wahda t-mili għanna unek, jgħamil l-istess movement biex ikun jista' jgħaddi ċertu kumdita fejjem il-toroq doja. Naturalment, nisdu għaftit fuq l-idejn. Biex kull-inkwa statwa ma jittġiġi xsara, kull-inkwa sabajnejn. Kif najdu bil-Malti, daħlet kaxxun. Issa jdawru s-salib meġdijt s-sinten diġawa, raġaw rafawa fuq spallito manom, kif jitallawa b-mot eżat, għalla ħaxħat minnom ma jkunx attenti. Saj daru għa posta, edna raw xot minn ġal knisa sa. Saj daru għa posta, uddi minn nava ta' San Giuseppe. L-arta ta' San Giuseppe, l-ħar nava fuq iċċellu ta' knisa. Miġdi edna raw la pieta, li għad diris għaf il-pjazza sa. Un-baħt wara il-monument ġesu mejjet. Ukta l-ura il-madon il-dururi. Il-fost il-marċi funebri li għattinda. Għattinda għom il-laqda muzikali Beland, għamu kol sul Kalvario. Tal maestro Carlo Diacono li huwa Zejtuni u li tantu huwa magħruf għall-mużika sagra fil-Knejjestan. Della sodda ta' Kristu Mejjet kif għandna wkoll ma jimputax nirrepetu tfakkarna wkoll fil karijiet tal-mejtin li konna naraw fit-toroq tagħna naturalment is-sodda l-urna il-monument huwa aktar xogħol raffinit elaborat kif jixraq ukoll hawnhekk għadna kif rajna żewġ personaġġi David u Betsabea. Ċara din il-xandira diretta jafu illi il-ħin palissa huwa il-11:28. Jiena ma ddejjaqx xa volja xi ftit jew wis li hemm tagħmel għax inta sakrifiċċju jkun hekk mis-sa tejja hawnhekk biex tipprepara biex kellna wkoll funzjoni liturġika fil-Knisja. Imma soddisfazzjon hu li ħafna mit-telespettaturi li ma kellhomx okkażjoni li jiġu magħna fiżikament jaraw il-poċizzjoni fit-toroq ta' Żejtun ħadu wkoll soddisfazzjon tagħhom billi jaraw dawn il-filmati żbieħ, filmati artistiċi, stampi illi jikkonfermaw l-iżbuħija tal-arti sagra. L-aħħar vara d-doluri għadha lanqas waslet il-pjazza, hemm la pjetà qiegħda qudiem is-salib, hemm il-monument għadu qiegħed waraha qudiem il-palazz ta' de Rohan u d-dolur l-aħħar vara qiegħda qudiem Constitution Street, jiġifieri għandna minn tanqas kwart oħra.
għadna ġanaraw id-dolura unnek il-nżul mis-salib, il-lapjeta, kif għadna seħula u koll. Uftit qabel rajna u koll il-monument ta' min jajt il-statwi tal-Anġli. Sawru minant l-istatwarju għawċi Wistin Kamilleri. Għadna għaw palissa għawdek. Close up il monument veru. Kull rokna tal-urna. Li fija hemm ukoll il-ġisem Ażiż ta' Kristu Mejjed. Din hija l-pjeta mill-ġdid. Angolo differenti. Il-Giuseppi ta' Nur il-Matteja wkoll il-Matteja u anke il-Nikodemu qegħdin ma' Marja Santisma biex meta niżlu l-Ġesu minn fuq is-salib. Hemm anke l-żgħar li bih niżlu l-Ġesu minn fuq is-salib u poġġew fuq il-ħdan. Fil-ħdan ta' Marja Santisma ommu. Mġdiet nieqfu. Hawnhekk. U l-banda. Għandek għamatt il-ħin l-ewwel issa waslu kważi l-11 skwarta. Donnu għadu isu għadhom xi 6-7 ta' filgħaxija. Min-nies li hawn. L-atmosfera ferriħa li hawn, ferriħa f'ċertu sens. Ferriħa ta' sintemm. Appreċattiva pjuttost. Din-nies donna ma tixbax, taraw, baqgħu għaddejjin, baqgħu ġejjin biex jaraw l-aħħar momenti ta' din il-purċissjoni, ta' dan il-pageant hawnhekk iż-żejtun. Ara kif qiegħda il-banda bella. Il-banda taskerata bħalli issa suppost li sajdoqgħu xi marċi ieħor il-marċi. Franza dek hemm mort tawwal biex issib inna marċi ieħor. Informazzjoni li tawni propju hija il-marċi li jmissu għal il-ħabib tagħna Mario Tabone li huwa dan huwa soċju mejjet huwa marċ tas-Sur Mażel Ettur Rexi Berras. Proset Franz għax għamel xi ħaġa li ma kontx kapaċi nagħmilha. Titlaq it-trasmissjoni biex mod titkellem mal-banda. Ma proprju rajtu għajtu jiżgiċċa. Ikolna nieqfu biex nagħmlu hekk. Għattawna biex nissorvelja ftit l-andament da' kollu qed isir. Ma napprezzaw ħafna l-ġest tiegħek għaliex jiena nħodd inkun imparzjali. Fil-kommenti tiegħi kif għamilt mal-banda żejtun nagħmel ukoll mal-banda Bellent u ngħidu wkoll il-marċi l-ismijiet u altri kompożituri. La Harvara. Intom tajdu la d-dullur il-xija ħadi, uż-vera, l-antika. Il-xija ħad l-antika, uċek. L-antika, ma xaċan l-xija. L-xija baqat l-istessetta, uċek. Bej d-dullur il-ġdida. L-antika, ġifiri. La pieta, u l-antika. Ekku, la pieta tiela. U niftakar banġlu maħħadi, minflok San Juan. Ija, l-ħaj San Juan minux li saħrob, għaffata sentajn tlieta. U kolla l-fred kamlerika. Qabel kien hemm San Juan ieħor, ma tantx kien intogħob ma reġa' poġġew nagħżlu mill-ġdid u mbagħad għamlu la San Juan. Iżwiet għandik li għandkomgħu xi ħaġa li ma torrobkomx. Tippruvaw, tirranġawha, xi ħaġa ħajar. Huwa tagħmluha mill-ġdid. Mhux hekk għandu jkun. Ġara fl-istatwa ġdida ta' xmur minn ċirene, xmur ċirenew. Eżatt. Jgħu naraw il-kleru, li jakkumpanja l-Ġesu Mejjed fil-monument. Anki s-salib tal-pietà daw ruħ għak għetnara tajjeb. Ux għak għetnara, xaħs biex daħmuħ fil-knisja. Xaħs dimensjoni. Għara s-salib tal-pietà. Xo spanjol, t-ismijat fil-. U koll artist mux marruf, ux veru jgħam. Minn Spanja ġiedak. Minn Spanja ġiedak. Kristu bil-għada li ħafu s-salib. Anki l-non. Mario Cocker, Charles, għamil ritratti jow sabiħ ferm Gugbir. Di kien sebit fil-bini tal-knisja dawn il-ġranet. Eżatt. Fil-pat preslem li wuċċu daqxen imdawwar, kien hemm il-marfux. Ta' fejnu? Var oħra ġewwa? Ekku, wasalna fit-tmim dal-waqt.
Għax il-monument u d-doluri, d-doluri. Inti sejja l-tala. Kun wasalna fit-tmim tal-poċi. Ekku, dan huwa Salamun, ara. ċal, il-personaġġ qed jirrappreżenta l-Salamun, li kien konsagrat minn Sado, kumbat kien intlaqa bid-daq ta' trombi u l-poplu hekk kien laqgħu ħafna bdejja viva s-Sultan Salamun. Ix-xogħol tar-rakmu li hawn fuq il-mudan. Dan ix-xogħol kien ġim ibdul ma' ieħor għax qabel dak kien dak ġim ibdul dan huwa ġdid. Infatti l-ieħor li kien hemm qabel kien imtaqqaf għax kif konna għandna fl-ewwel bidu ta' trasmissjoni ċan. Meta kienu jarfaħu minn taħt, kienu propju jittawlu minn bejn it-toqob li kien hemm fid-disin. Imma l-awra sa ma kienx hemm bżonn li d-disin ikun imtaqqab peress li qed jintrafa' jekk wara minn barra, jiġifieri mirreffija minn barra. U dan huwa xogħol is-sorijiet tal-Jesu Naġġarenu bħala rakmu. Konna għadna xi ħaġa fuq. Hawnhekk jinaq li għadd huwa kien is-simboli li għandhom l-Anġlu f'idejhom għandhom kuruna, Anġlu minnhom għandu kuruna, l-ieħor għandu l-martell, l-ieħor għandu l-imsiemer, l-ieħor għandu t-tnarja. Dawk kien saru permezz ta' ċertu Nazzarenu Cardona li konna nsejħulu aħna ta' biċċa tal-ħelu, għax fil-fatt kienu jagħmlu l-ħelu ġifieri ma' tiġjin u għall-mumdijiet, eċetera. Kien rinomata hawnhekk bħalma huwa kien rinomata anki jidhrhom tal-Ġenwiża. U dak inħaseb biex jagħmel dawn is-simboli ġifieri, qed tifhem. Kien hemm xi żmien meta l-monument kif qed naraw kien jintrefa' minn taħt. Ekku, ekku, għalhekk id-disin kien imtaqqab qabel għaliex minnu kienu jaraw biss. Ma' Franz sikużani barra barra li kien hemm qed jgħid Franz, konna aħna l-assisin, anke nidirġuhom. Konna kienu erba' assisin li noqogħdu fl-erba' rdejjen. Wieħed kull kantuniera. U niddireġuhom mill-aħħar nistgħu qed niftehmu. Ma kienx sempliċement ġipi huma waħedhom. Sola sewda dak iż-żmien kienet. Iż-żmien sola sewda Franz. Dak iż-żmien bil-Berettina u kol kienu. Illum sola ħamra. U fejn hemm il-kolleġġjati jkunu erba kanonċi ġemel. Aħna bonn ma mkunux mal-monument. Ma jiena naf. Aħna kun qoddi mal-kleru. Il-Belt kienet issir. U anke li xi. Ekku, tila fuq is-suntien il-monument wasalna l-aħħar, proprju l-dulluri għaddejja minn qudiemna eżatt biex taqbad issa titla li s-suntien waslet kważi qudiem il-gażin Beland u wasalna proprju. Neġa naraw is-salib tad-dulluri. Ara x'ma salib li oħor. Dan huwa xmun ara. Iżomm il-Ġesu. Xmun tarbija. Bħalma kien Alla, Alla sejf qed jinfidlek qalbek. Aw ekku dan huwa rappreżentazzjoni ta' xmun bit-tarbija Ġesu għax imbagħad allura s-sanna d-duluri l-aħħar mid-duluri. Wieħed mid-duluri ta' Marja Santissima. Wieħed mid-duluri. Għalhekk qiegħed hawnhekk. L-ewwel wieħed, l-ewwel duluri. Mbagħad kellha qabel weldek il-Ġesu ma sabux postali jieħu x'hekk qed niftehmu. Ara l-Anġlu, wieħed l-Anġlu tal-Monument, close up tal-Anġlu. Għadna li kull personaġġ, kull figura, kull ġbija li hawn din il-proċessjoni għandha sinifikat ġenwin, awtentiku ta' dak li ġara fi żminijiet. U dak l-iskop. Dak l-iskop eżatt. Dak l iskop il-Testament l-antik. Għadha mor il-bot, fil-bot dak huwa waħed mill-Bandalori biex ngħidlek. Li jem qoddim il-banda Zejtun. U San Juan li għed jaddaru lejna unek jgħad fuq il-suntir. Għaw distanza s-sila bejnietu. Tal ix-xogħol taraħ qed jammalgama. Dis-sinni hemm fil-Bandalora, mfakkatakum qoddim il-gażin tal-banda Zejtun u propju id-duluri l-vara li qiegħda ħdejn kważi ħdejn il-bib ta' barra għaw dieħla fil-Knisja. Il-kamara minn għaqqat l-istatwa mal-Bandalora li jem qoddim il-banda Zejtun. Il-monument wasal biex jidħol fil-Knisja u s-salib tal-Duluri. Dawk il-Rużuri, dawk il-Rjux li hemm ukoll arġentati. Għandu, ovvjament, u għandu l-iżgħar għall-mġdid li bih niżlu ġesu minn fuq is-salib. Id-Duluri qiegħda eżatt il-monument qiegħed fuq is-suntier fuq il-Lemintana u id-Duluri qed ħares lejn il-Knisja, faċċata tal-Knisja. Il-monument dieħel fil-Knisja kif qed naraw eżattament din il-kwadratura. Anki dal-angolo kemm sabiħ, eh? Tara l- da min-naħa tagħna ma xi kamera ħdejna naħut dan ix-xogħol. U issa close-up ta' Duluri inħadmet f'Lecce. Waqt li San Juan, issa San Juan għamilha Alfred Camilleri kawki xi tles sentejn tlieta ilu.
għandar għad mbuduluri, basta biex titla il-suntir, għaw il-banda bella għedda għadħares li għaw id-doq, għuħed mill-axħar marċi taħħa. Iġdijt għanna l-intersjar tal-Bradelli zbiħ u r-refija sa' jtila fuq il-suntir. Dritt tal-ġol knisja, issa waqfuwa l-axħar waqfa u xek fuq il-suntir qabel id-daħlu għaf il-knisja u għeknatu tmim għal-purċessjoni. Għorbu tmim għal-axħar. Ta' din il-xandira diretta li ħadna pjaċir, sibri kooperazzjoni ta' kullħat. Nishtiq li nati ġieħ l-minħaqo. Raġaw dawdu s-salib għara, istess kif għadna l-ewel sal, Charles. Tu għandikija l-Forċina? Forċina. Għanki għanki l-ġus tal-Forċina. Xol, xol delikatu kol, istess. Kon etnajt li għonek għeddaraw f-parti uħra tal-Bradella. Il-Bradella, il-Bradella. Kif huma il-Bradella kolla. Tal-vari barra dik tal-vara ġdida. U għanki tal-vara kbira ħabba. Għax għada kemm ix. Għanki tal-vara kbira ħabba tuqol taħħu, mux jek. Għawnek nishtiq minn ġdid ringrazzja l-kollegi tiegħi li kellni lum miegħi, Sur Fran Zara u Reverendu Kanoniku Ġo Abela, it-tnejn huma eruditi ħafna fil-istorja tal-proċessjoni, dak kollha ġaqsam ma' żejtun. U nafu illi napprezzaw ħafna l-kooperazzjoni ta' kulħadd tal ix-xogħol ma' minnex waħdu ma' permess ta' riċerka ta' xogħlijiet li għamilna wkoll biex nikun nistgħu noħorġu din ix-xandira mod minn qalbna, mod illi tajni dak kollu nafu f'din il-proċessjoni. Grazzi ħafna wkoll lid-direttur Paul Gallia u lill-producer Liljana Riżjot għal xogħol effiċjenti, xogħol artistiku li tawna permess tal-kameras u permess ta' dak kollu li rajna. Jiena ċas nistieni naqgħod miegħek, nispera li l-kummentarju li wassalna kien ta' utilità għal telespettaturi, nieħu l-okkażjoni biex proprju nawgura lit-telespettaturi u kollha il-festa tal-Għid it-Tajba x'wara kollox il-qofol huwa propjament mhux biss il-mewt imma iktar u iktar il-riżurrezzjoni, il-qawm minn ta' Kristu mill-mewt.